Nar il-ħadd fin-naxxar il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat ikkwota siltiet minn artiklu tal-President tal-Forum Unions Maltin John Bencini li żvela kundizzjonijiet tax-xogħol prekarji fl-Emcast. B'reazzjoni l-Emcast qalet li l-kap tal-Oppożizzjoni kien żgwidat minn John Bencini. One News tkellem mal-President tal-Forum Unions Maltin. L-ewwel dawn għandhom idea ħażina ħafna tal-kap tal-Oppożizzjoni jekk jaħsbu li l-kap tal-Oppożizzjoni jiġi żgwidat daqshekk faċilment. Il-kap tal-Oppożizzjoni dak li qal huwa l-verità sagrosanta. Li jiena qed nirrepetih issa llum quddiem il-kameras tat-television tagħkom illi fl-Emcast hemm il-prekarjetà. Bencini żied jgħid li saħansitra kellu jintervjeni d-direttur tax-xogħol biex waqqaf nies part-time fl-Emcast milli jiġu impjegati bħala self-employed. Il-President tal-Forum Unions Maltin irrefera għal email mibgħuta mid-deputat prinċipal tal-Emcast Anthony Saliba li jordna lid-diretturi fl-Emcast biex jaraw li l-lecturers jagħmlu tajjeb għal ħin li ma kinux se jaħdmu fil-festa pubblika ta' San Giuseppe. John Bencini saħaq li dawn l-inġustizzji għandhom jieqfu u min huwa involut irid jerfa' r-responsabbiltà. Mbagħad jiġu joħorġu jgħidu li jien żgwidajt. Jien ma żgwidajt il-ħadd, żgwidaw huma dawn in-nies li joħorġu press releases ta' dil kwalità fejn jippruvaw jiddefendu il-min qed jagħmel il-ħniżrijiet.